5 immigranti li kellhom bżonn għajnuna medika urġenti iddaħlu pajjiżna. Il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt reġa' kien wieħed ta' attività fil-Baħar Mediterran b'movimenti kbar ta' immigranti jagħmlu vjaġġi mill-Afrika ta' fuq lejn l-Ewropa. Fil-fatt, kienu għaddejjin diversi operazzjonijiet ta' salvataġġ li involvew il-forzi Maltin u l-qawwiet navali Taljani u Amerikani. Il-5 immigranti li nġiebu Malta iddaħlu permezz ta' ajruplan V-22 Osprey Amerikan mill-ajruport u ma tieħdu mill-ewwel lejn l-isptar Mater Dei. L-immigranti 3 irġiel, mara u tarbija ta' 7 xhur kellhom bżonn assistenza medika urġenti. Waħed mill-irġiel aktarx ta' nazzjonalità Somala jinsab f'qata kritika. Fl-aħħar sigħat il-Forzi Armati ta' Malta kienu involuti f'operazzjoni ta' skala ikbar. Fost oħrajn kienu qed josservaw mijiet ta' immigranti li kienu fil-baħar fuq 25 dgħajsa. Fil-fatt, dik ta' matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt kienet deskritta bħala waħda mill-akbar operazzjonijiet ta' salvataġġ fil-Mediterran f'dan l-aħħar snin. L-operazzjonijiet ta' salvataġġ matul il-lejl li għadda kienu koordinati miċ-ċentri ta' salvataġġ u koordinazzjoni Maltin u dawk Taljani. Fl-aħħar 48 siegħa il-qawwiet navali Taljani salvaw ma' 3000 immigrant bħala parti mill-ħidma li qed jagħmlu taħt il-kappa tal-operazzjoni Mare Nostrum.